Illum nagħmlu tifkira ta' San Serafin ta' Montenegro. Il-ġenituri ta' Serafin kienu fqar fl-oġġetti materjali, imma mhux fl-ispirtu. Il-lezzjonijiet mill-qalb ta' ommu ikkawża li Serafin kien determinat li jibqa' innoċenti u jsir qaddis. San Serafin ta' Montenegro trawwem fid-devozzjoni għal Marja Omna u kultant kien iżur is-santwarju tagħha f'Loreto mhux il-bogħod mid-dar tiegħu. Wara li mietu ommu missieru, Serafin ġarrab krudiltà kbira meta kien jaħdem ma' ħuh, paċenza kbira. Serafin daħal fil-kunvent tal-Kapuċċini meta kellu biss 16-il sena. Huwa kien jiddedika l-lejla t-talb. Fil-għaxija kien iżur is-sagrament u jibqa' hemm għal sigħat twal f'talb u kontemplazzjoni. Iktar minn nofs tal-ikel li kien jiekol kien jagħtih il-foqra. Kien ukoll joffri mill-ħin tiegħu fil-ġnien tal-kunvent biex jagħti lill-foqra dak li kienet tipprovdilu l-art. Serafin kien imur ukoll jippridka mal-foqra u l-madwar fuq l-imħabba kbira li Ġesu tagħna fuq is-salib. Infjammat bl-imħabba ta' Alla, Serafin telaq minn din il-ħajja fit-12 ta' Ottubru 1604, meta kellu 64 sena. Ħafna mirakli seħħew fuq il-qabar tiegħu u l-Papa Klement 13 ikkanonizzah qaddis fl-1767.